L-impjant tal-inċineratur fil-Marsa ġie konformi mal-ISO 45001, standard internazzjonali li jiċċertifika s-saħħa u s-sigurtà fuq il-post tax-xogħol. Iċ-ċertifikazzjoni ngħatat lill-faċilità tal-Wasteserv ftit tal-ġimgħat ilu. Dak tal-Marsa u t-tien impjant tal-Wasteserv li kiseb dan ir-rikonoxximent billi dan diġà kien ingħata lill-impjant tal-Wasteserv f'Għawdex. Ma' TVM News il-manager fih dan il-Wasteserv Morgan Bonnici spjega li ċ-ċertifikazzjoni ngħatat għat-3 snin li ġejjin. Is-Sur Bonnici qal li biex tilħaq dan l-istandard il-Wasteserv investiet fit-tamir u anke l-ħaddiema tagħha. Fl-aħħar 5 snin il-Wasteserv nefqet €2 miljun f'xiri ta' tamir biex tiggarantixxi s-sigurtà fuq ix-xogħol u triplikat l-att ta' ħaddiema fit-taqsima tas-saħħa tagħha. Wasteserv ovvjament bħala parti mill-direzzjoni tagħha investiet f'numru ta' ħaddiema, equipment, etc. U anka poġġiet in place numru ta' proċessi biex aħna nifulfiljaw biex aħna niġu in line ma' rekwiżiti ta' dan l-istandard. Meta ħassejna li aħna wasanna f'punt fejn nistgħu immorru għal din il-audit, aħna ovvjament għamilna dan u ksibna dan ir-riżultat pożittiv. Il-mira jmissi li fi ftit ġimgħat iċ-ċertifikazzjoni tinkiseb anke mill-faċilità tal-Wasteserv fil-Matab.